nixtieq nibda din ir-riflessjoni qasira tiegħi dalgħodu billi naqsam magħkom il-ferħ li qed inħoss li qiegħed f'nofskom. Mod speċjali meta nara knisja mimlija b'koppji, familji żgħar, tfal. Il-faxex kollha rrappreżentati hawnhekk fid-dar tal-Mulejk hija xi ħaġa tassew sabiħa li timlini bil-ferħ u bit-tama. Ekku nixtieq inrott ħajr hekk lis-saċerdoti tagħkom, il-kappillan u s-saċerdoti tagħkom għal kull ma jagħmlu biex jiġbru lilkom bħala komunità. U kemm xi ħaġa isbaħ li aħna miġburin il-koll flimkien taħt għajnejn San Girgor u l-Madonna tas-Sokkors. Kemm xi ħaġa sabiħa. Miġburin flimkien taħt dawk li jħobbuna tassew u taħt dawk li aħna nħobbu tassew li intom tħobbu b'imħabba kbira. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna dwar marda. Marda mhux tal-moħħ, mhux tal-qalb, marda mhux tan-nervaturi, mhux tal-ġilda, mhux tal-għajnejn, laqas tal-widnejn, imma marda interessanti għax it-terminu Grek illi jissemma fil-Vanġelu marda li tolqot il-bniedem minn fuq s'isfel. Mill-ponot ta' saqajh sal-l-ogħla xara l-ikbar xara għal min baqalu x-xar li għandu fuq rasu. Taħkem il-persuna kollha. Isejħilha Ġesu, isejħilha pleuroxija. Pleuroxija. Ħanippruvaw naraw naqra x'inhi din il-marda illi Alla ħares qatt ikollna. Jien nemmen illi laqegħdin hawn, nemmen li laqegħdin hawn maħniex morda b'din il-marda. Il-marda tal-pleuroxija tafu x'inhi? Meta bniedem ikollu qisu vacuum kbir ġo fih, void kbir ġo fih. U jixtieq u jipprova jimlih blana bil-flus. Ipoġġi l-flus l-ewwel u qabel kollox, fl-ewwel post. Ħafna drabi mingħajr ma nippunta subajja lejn ħadd u mingħajr ma niġġudikaw il-ħadd, però ħafna drabi min ikollu ħafna u ħafna flus u min għalih il-flus huma kollox mhux se jiġi l-Knisja. Ma jiġix il-Knisja. Għaliex? Għax ma jħossx il-bżonn ta' Alla, sa ngħidu għalfejn. It-tieni qari qalilna b'mod sabiħ ħafna li l-kelma t'Alla qalilna b'mod sabiħ ħafna il-kelma t'Alla tgħinna nidħlu fil-fond tal-persuna tagħna u niddixxernu u narfu x'inhu jiġri fil-qalb tagħna. It-tieni qari qalilna illi Alla lilna jixtieqna kuntenti. Aħna niġu l-Knisja mhux biex nagħmlu lil Alla kuntenti, imma niġu l-Knisja għax Alla jixtieq li aħna nkunu kuntenti. U kif aħna nsiru kuntenti? X'inhi din il-marda tal-pleuroxija? X'marda kellu dan iż-żagħżugħ għani illi minkejja li kien għani kien marejt u tant kien marejt li San Mark jimmarkalna jgħidilna San Mark illi niżel arkub teħ quddiem Ġesu u fil-Vanġelu ta' San Mark insibu żewġ episodji oħra fejn nies niżlu arkub tehom quddiem Ġesu, żewġ episodji oħra biss. L-imġiddem li jinżel arkub teħ quddiem Ġesu jitolbu biex ifejqu u l-imxajtan ta' Ġeraża li jinżel arkub teħ quddiem Ġesu biex ifejqu. U San Mark irid jgħidilna li dan iż-żagħżugħ għalkemm kien sinjur kien ukoll marit u għalhekk niżel arkub teħ. U mar blaġla quddiem Ġesu, blaġla, għax din il-marda dejqitu, imma ma kienx kapaċi jeħles minnha. U Ġesu jistaqsih u jgħidlu inti l-kmandamenti tafhom, għalfejn taħsbu li jistaqsih Ġesu jekk il-kmandamenti jafhomx. U ma jsemmilux biex iħobb lil Alla, ma jsemmilux biex imur is-sibt jew il-ħadd il-Knisja, ma jsemmilux biex ma jkollux Alla toħra le, mhux dawk il-kmandamenti jsemmilu mhux l-ewwel tlieta, imma jsemmilu l-oħrajn li jmissu l-proxmu. Ilu inti tisraq, inti tiżnej, inti tirrispetta l-ommok u l-missierek, inti toqtol, inti tgħid il-verità tikdeb. Għalfejn taħsbu li Ġesu isemmilu l-kmandamenti li għandhom x'jaqsmu mal-oħrajn, ir-relazzjoni tiegħu mal-oħrajn. Għax int meta tpoġġi l-flus fil-qoċċata ta' ħajtek ma tibqa' tara lil ħadd.
U la tara l-ommok kemm hawn wliet li jġieldu mal-ġenituri minħabba l-wirt, minħabba l-flus, hekk jew le. U la tara l-ħowk jew l-oħtok, u la tara l-sieħbek fuq ix-xogħol. Ma tara lil ħadd, ma tibqa' tikkalkula lil ħadd, imma kulħadd tibda tkejlu, tibda tikkonsidrah daqskemm jista' jgħinek taqla jew inkella kemm se jkun okkażjoni għalik li titlef. U allura inti tispiċċa tpoġġi l-flus fil-quċċata fuq quddiem-nett l-ogħla valur ta' ħajtek u jtelfuk il-flus milli tkollok relazzjoni tajba sempliċi anke mal-istess ġenituri tiegħek. Min iqis il-flus bħala l-iktar xi ħaġa importanti f'ħajtu x'jagħmel? Lil dawk li m'għandhomx flus jarawhom dubbien. U lil dawk li għandhom flus iktar minnu iqishom bħala edewwa kompetituri tiegħu. Tidħol lejra. U allura Ġesu permezz tal-qari tal-lum jixtieq li aħna ikollna il-fejqan minn din il-marda tal-plewroksija. Jixtieq li aħna npoġġu l-ewwel qabel kollox lilu fil-quċċata tal-imħabbiet tagħna. Jixtieq Ġesu li aħna npoġġu lill-oħrajn wara li npoġġu lilu. L-ewwel jiġu l-persuni imbagħad il-flus. L-ewwel jiġu n-nies il-bnedmin imbagħad li naqla minn fuqhom, minn fuq dak jew minn fuq l-ieħor. Kemm kultant impoġġu l-flus qabel in-nies. Eżempju sempliċi. Kemm minna ġenituri impoġġu l-flus, forsi kultant il-mulej ikun provdilna, allura mpoġġu x-xogħol qabel il-mara tiegħi jew qabel ir-raġel tiegħi. Kemm minna impoġġu l-flus, allura x-xogħol qabel it-tfal tagħna. Ġesu dalgħodu qiegħed jistedinna biex nirrispettaw lil bnedmejn lil xulxejn iktar milli nirrispettaw u nħobbu l-flus. U allura l-isfida li qed jagħtina l-Vanġelu tal-lum taqbel għal ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ingawdu aħna jekk nobduh lil Ġesu. Ikollna iktar paċi fil-familja, iktar ħejn bejnietna, iktar imħabba bejnietna, iktar rispett bejnietna. Jalla din il-ġimgħa li jien se ngħaddi magħkom, se nqatta' magħkom is-servi biex il-kol kemm aħna, anki jien magħkom. Jiena mhux ma ġejtx biex nallimkom, imma ġejt biex il-kol flimkien nerġgħu inħeġġu, inġeddu ir-rieda tagħna, x-xewqa tagħna li nkunu dixxiepli veri tal-mulej Ġesu. Hekk nixtieq verament illi wara din il-ġimgħa ngħidu ix-xewqa tagħna li nħobbu lil Ġesu, li nħobbu l-qaddisejn protetturi patruni tagħkom u li nħobbu lil xulxejn, din ix-xewqa tikber, kibret u se tkompli tikber. Hekk il-mulej jgħinna f'din il-mixja tagħna.